Merħba tfal, nilqakom għal rokna oħra tal-programm tagħna Għid l-Istorja mill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. Illum tfal se noħodkom fil-foresti fl-Afrika. L-istorja tagħna llum jisimha Awonga Lima. Mela ħin l-istorja tfal. Inħarsu u nisimgħu. Proset. Żmien twililu fil-foresti tal-Afrika waqfet tagħmel ix-xita. Waqaf jikber il-ħaxix, is-siġar ma baqax jagħti frott. L-annimali kienu kollha bil-ġuħ. Darba waħda intaqgħu kollha mal-istess siġra. Kienet l-iktar siġra xieħa li kien hemm fil-foresta. Ma kienx qiegħda tagħti frott. Lanqas weraq ma kellha. Liljun ħares lejn is-siġra u qallhom: ja ħasra, din siġra li għandha l-maġija. Kieku xi ħadd minna l-annimali jiftakar x'jisimha din is-siġra, ittina ħafna frott. X'niklu? Hawn xi ħadd minnkom li jaf x'jisimha din is-siġra? Iżda l-annimali kollha brashom qalu li le, ma kinux jafu. Il-kokka, l-asfur l-aktar intelligenti, qal: u min jaf li kieku xi ħadd minna jitla l-quċċata tal-muntanja u jsaqsi lill-ispirti x'jista' jisimha din is-siġra. Iċ-ċita kien l-ewwel wieħed illi qabeż u qal: jien niġri ħafna, nista' mmur jien. L-annimali tajġ kemm ferħu, kollha bdew iċabċbu u jsabtu b'saqajhom u jifirħu. U ċ-ċita bħal żiffariħ telaq jiġri għall-quċċata tal-muntanja. Hekk kif wasal fil-quċċata tal-muntanja kien hemm qar. U ċ-ċita daħħal rasu lejn dak l-qar u qal: spirti tal-muntanja, tafu tgħidulna x'jisimha is-siġra l-aktar xieħa li għandna fil-foresta? U kollha f'daqqa l-ispirti jgħidu: Awonga Lima! Iċ-ċita feraħ u ħass bħal saħħa li ma bħala u wkoll għajjat: Awonga Lima! L-istess bħal żiffariħ niżel minn fuq il-quċċata tal-muntanja. Jiġri b'kemm kellu saħħa. Iżda b'xorti ħażina kien hemm għolja ta' ramel illi jagħmel in-nemel billi jħaffer f'dik l-art. Dgerbeb u ħarbtilhom kollox. In-nemel kien irrabjat u tela fuq iċ-ċita u beda joqorsu law, joqorsu lem, ħajma, beda jitfarfar minn dak in-nemel. Sakemm ġab saħħtu lura u n-nifs lura, wasal fejn sħabu ċabċbu, wasal iċ-ċita, x'jisimha is-siġra xieħa. Iżda iċ-ċita niżel rasu l-isfel. Ma nafx, insejt x'qaluli l-ispirti, għajd dieħel fl-għolja tan-nemel, tajġ kemm qarsuni. Kulħadd kien iddispjaċut, brasu mdendla. Iżda il-kokka baqa' jinsisti. Le, irid imur xi ħadd ieħor. U Liljun qal: jiena r-re ta' din il-foresta, imur jien, għax le, imur jien. L-annimali reġgħu ferħu u ċabċbu u Liljun ħarab jiġri żiffariħ għall-quċċata tal-muntanja. Bħal żiffariħ wasal fil-quċċata ta' dik il-muntanja kien hemm l-għar u wkoll daħħal rasu f'dak l-għar.
u għajjat lill-ispirti. Spirti ta' din il-muntanja, tafu tajdu li x'jisima, is-siġra xieħa li għandna fil-foresta. U bleħen wieħed l-ispirti jgħidu Hawangalima! Liljun ħass l-istess saħħa illi ħass iċ-ċita u għajjat ukoll minn fuq il-quċċata tal-muntanja. Hawangalima! Bħal ziffariħ niżel jiġri minn fuq dik il-muntanja u ziffariħ baqa' għaddej b'xorti ħażina u wkoll baqa' dieħel f'dik l-għolja ta' ramel illi kien għala n-nemel minn ġo dik l-art. In-nemel kien irrabjat u feroċjat u tela fuq Liljun hekk kif tgerbet u beda joqorsu la u lem u kull imkien. Ħajba! Liljun ukoll beda jitfarfar minn dak in-nemel sakemm ġab saħħtu lura u n-nifs biex imur għand sħabu. L-annimali rawħ ġej. Wasal Liljun! Il-Liljun! X'jisema s-siġra? Iżda Liljun ukoll baxxa rasu. Ma nafx. Insejt. Ġirali bħaċċita. Sakemm ħadd saħħti lura, insejt x'qaluli l-ispirti. Il-kokka baqa' jħeġġeġ annimali oħrajn biex jitilgħu. Tela l-gażell, tela tit-tigra. Iżda b'xorti ħażina kollha ġralhom l-istess biċċa xogħol. Sa fl-aħħar il-kokka qal, din id-darba nibatu lil xi ħadd li jimxi bil-mod. Ħares l-isfel u ra l-fekruna. Fekruna, tmur inti l-quċċata tal-muntanja biex issaqsi lill-ispirti x'jisimha din is-siġra. Jiena mmur, ħamma sandum ma niġita. Ma jimpurtax. L-importanti li jmur xi ħadd. L-annimali ferħu wkoll u l-fekruna ċabċpula wkoll. U l-fekruna biċċlikki bil-lajma qisha b'warwien tata għall-quċċata tal-muntanja. Waslet, damet ma waslet, imma waslet. U hekk kif rad dak l-ar, it-tawlet tal-ġofiħ u qalet Spirti ta' din il-muntanja, tafu intom x'jisema is-siġra xieħa li għandna fil-foresta. U l-ispirti kollha f'daqqajtu Hawangalima! U l-fekruna ħajtet Hawangalima! U biċċlikki bil-mod bdiet nieżla minn fuq il-quċċata tal-muntanja għall-isfel. Tajt Hawangalima, Wangalima, Wangalima, Wangalima. U ma' kull pass li tagħti tajt Hawangalima. Kien hemm ir-ramel tan-nemel imma qadet attenta ħafna u daret minn mal-ġenb tiegħu biex ma tħarbat l-għolja ta' ħadd. Wara ġranet u ġimgħat u anke xhur, il-fekruna waslet fejn sħaba. Ġejja, dik il-fekruna, fekruna, x'jisimha s-siġra? U l-fekruna għajdet Hawangalima! L-annimali qabżu bil-ferħ u kollha f'daqqajtu Hawangalima! U s-siġra b'dak is-seħer li kellha bdiet tittella frott u l-annimali bdew
setta u jieklu u jieklu u jieklu sakemm xebaw u baqa fuq li kien baqa. Mela dik l-istorja tagħna llum tfal. L-istorja għandha valur sabiħ ħafna tfal u dan huwa l-valur ta' din l-istorja. M'għandna qatt innaqsu il-valur ta' ħadd. Kulħadd jiswa kemm min jimxi bil-mod u kemm min jiġri. Sa ma nintaqgħu darb'oħra jiena nsellmilkom tfal. Saħħit.